Kulħadd xi darba jew oħra sema bit-tenur Andrea Bocelli, tenur rinomat ferm mad-dinja kollha. F'Novembru li għadda Bocelli kien f'pajjiżna sabiex jirrekordja proġett mużikali fil-forma ta' produzzjoni speċjali għat-televiżjoni, ispirat mill-aħħar album tiegħu bl-isem Believe. Kunċert li ntwera fuq l-Istazzjon Nazzjonali lejliet l-ewwel tas-sena, bl-istess kunċert se jintwera wkoll fuq diversi stazzjonijiet televiżivi madwar id-dinja. F'dan il-kunċert Bocelli interpreta 8 kanzunetti mill-aħħar album tiegħu Believe, 4 miġbuda fil-Konkatedral ta' San Ġwan u 4 oħra fil-Forti Sant'Irmo u l-Belt Valletta. Għal Andrea Bocelli in-numru 8 għandu sinifikat speċjali b'rabta ma' pajjiżna, fosthom qatt minn ponot fis-salib tal-Kavallieri ta' San Ġwan. Din mhix l-ewwel darba li Andrea Bocelli żar pajjiżna u ta' kunċerti. Iżda f'Novembru li għadda it-tenur Taljan ġie Malta biex il-ġmiel u l-istorja ta' dawn il-gżejjer ikunu fiċ-ċentru ta' produzzjoni speċjali għat-televiżjoni. Din il-produzzjoni ta' Andrea Bocelli serviet biex toffri tama lil popli kollha madwar id-dinja e kif ninsabu għaddejjin mill-pandemija tal-COVID-19. Matul din il-produzzjoni jidhru wħud mill-isbaħ postijiet li jinsabu f'din il-gżira fejn Bocelli stess jistqar li Malta isservi bħala eżempju ta' twelid mill-ġdid fejn wara storja twila tallimna li dejjem hemm tama u li nistgħu nelbu kwalinkwe sitwazzjoni anke l-aktar waħda diffiċli hekk kif finalment ix-xemx dejjem titla'.